Il-prestazzjoni tal-Kummissarju Ewropew elett Malti Helena Dalli ġiet klassifikata mal-aqwa prestazzjonijiet li ngħataw mill-Kummissarji Ewropej nominati waqt ismih li sarilhom fl-aħħar ġimagħtejn quddiem il-membri tal-Parlament Ewropew. Dan joħroġ minn analiżi mill-aktar dettaljata li jagħmel is-sit awtorevoli Politico tal-prestazzjonijiet kollha li taw il-Kummissarji nominati Ewropej minn fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Is-sit klassifika l-aqwa u l-ar prestazzjonijiet li ngħataw mill-kummissarji nominati li rridu jikkonvinċu lill-Europarlamentari Ewropej li jistħoqilhom iservu fil-Kummissjoni l-ġdida ta' Von Der Leyen għall-5 snin li ġejjin. Is-sit Politico klassifika l-prestazzjoni tal-Viċi President Frans Timmermans, Didier Reynders tal-Belġu, Stella Kyriakides ta' Ċipru, Phil Hogan tal-Irlanda u ta' Helena Dalli ta' Malta fost l-aqwa prestazzjonijiet mill-kummissarji nominati. Punteġġ ta' 4 stilel minn 5, Politico qal li l-eks Ministru għall-Ugwaljanza ta' Malta mill-ewwel xejnet argument ta' Europarlamentari tal-lemin estrem. Dan meta dikjarat li dritt li bniedem jingħata ċans li jibdel il-ġeneru tiegħu se jwassal biex ikun hawn persuni li jqarqu bir-regoli. Hawnhekk is-sit Politico jikkwota tweġiba ċara u pronta li tat Helena Dalli meta wieġbet li l-bidla fil-ġeneru mhijiex xi ħaġa li taqbad u tagħmilha minnhom għal-għada, jew fi kliem dal-istess a walk in the park. Please let's have some respect to people who need us to help them, who need us to understand their situation, who need us to put on their shoes and walk a few paces in their shoes to understand their realities. Fil-verdett tiegħu dwar Dalli, is-sit Politico żied jinnota li xhieda personali u b'saħħitha ta' Helena Dalli impressjonat mill-ewwel lill-membri parlamentari Ewropej, tant li wara biss ftit sigħat kien ċar li kellha l-maġġoranza meħtieġa biex tiġi kkonfermata. Fil-fatt hija kisbet iż-żewġ terzi tal-appoġġ meħtieġ biex għall-ewwel darba il-Kummissjoni Ewropea jkollha l-ewwel kummissarju għall-ugwaljanza. Politico klassifika l-prestazzjoni ta' Dalli aħjar minn dik tal-Kummissarji Ewropej nominati mill-Awstrija, Spanja, id-Danimarka, l-Slovenja, il-Polonja, il-Kroazja u Franza, fost oħrajn. Li l-prestazzjoni tagħhom ġiet klassifikata fi triq tan-nofs u f'qira punteġġ ta' 3 u 2 stilel. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.